Tkellimt mal dak iż-żmien Load Motors Club, il-Military Vehicles Club, il-Club tal-Amerikani u clubs oħrajn. Li kont qisek qed tara l-karozza kif telqet mill-production line. Mela, fin 1999 dak iż-żmien kont faqda jisima Roundtable Malta fil-Club number 3. U kont il-chairman dik is-sena u chairman ġeneralment irid jagħmel proġett ta' ġbir ta' fondi għall-karità kienet waħda mill-oġġettivi prinċipali tar-Roundtable of Malta li jaqda volontarja għall-irġiel u ittihom elementi ta' entertainment, events, però ġeneralment f'dawn l-attivitajiet niġbru fondi biex nagħmlu għadd ta' karità. U dak iż-żmien pers li kont mitla ta' dan il-clubs kelli ftit esperjenza dwar organization ta' car shows u l-club kien aċċetta li n-organizzaw car show brisq Dar Sagra Familja ta' Zabbar li bħala Roundtable Club kenna tradizzjoni anka minnis li ġew qabilna f'dan il-club li nejnu din id-dar ta' tfal fil-pjazza ta' Zabbar. Tkellimt mal dak iż-żmien Load Motors Club, il-Military Vehicles Club, il-Club tal-Amerikani u clubs oħrajn. Iż-żmien tas-sena ma kienx ideali, kien ġa fis-sajf, in-nies kienu ġa bdew morru l-baħar, però konna akkwistajna fabrika għall-far motija dak iż-żmien mill-MDC b'xejn. U konna limitati li bil-fors dak iż-żmien tawinna l-fabrika. B'kollox kellna xi 80-90 vettura. Kienu tawna palata ir-radio stations li dak iż-żmien fin-99 bdew il-kanali privati. Kellna ħafna iktar stazzjonijiet tar-radju. U dawn isu kull nofsija propju fil-ġurnata kienu ġa qed jagħmlu promotion qabel, ma fil-ġurnata kienu qed ifakru li semja kull min qiegħed forsi jgħaddej bil-karozza f'dak in-naħat jgħaddi fil-fatt. Kienu ġew ħafna turisti li kellhom karozzi tal-kiri u nsertaw qed jisimgħu ir-radio. So dik kienetna. Parteċipazzjoni għat-tendenza tal-vetturi kienet tajba ħafna, li kellna xi 1000 ruħ b'kollox li kienu ġew kienu ħalsu biex jitlu, kien hemm ammont ta' flus u konna tajna donation lil din id-dar. U fil-99 naħseb dik kienet fil-fatt l-aħħar car show li kont organizzajt. Kienet car show ġenerika. Naħseb minn dak il-vetturi kollha li kellna on display l-iktar li ġibdet l-attenzjoni dakinhar. Kien il-vanta Efi. Il-kabina tant kienet perfetta fej daħal ix-xogħol tal-restawr tal-spray. Li kont qisek qed tara l-karozza kif telqet mill-production line. U għavolja l-karozza per se mhijiex xi karozza tipo Ferrari u xi karozza eleganti, kienet karozza li kienu jużaw il-bdiewa u n-nies tal-kummerċ biex iġorru l-merkanzija. Però l-kwalità tar-restawr ta' dik l-opra niftakar kienet fħal in-nies kollha. Kont tara n-namur u tara l-ħin u x-xogħol li kien isir minn ċertu restorers dilettanti ta' fil-verità, ħafna minnhom ma kienux nies li kienu marru xi skola partikolari biex jitalmu disnajja. U kellu jkun van kummerċjali li seraq ħafna qlub ta' dilettanti dakinhar, kellna Rolls Royces u kien. Però dak il-van kellu xi ħaġa speċjali, niftakar, u Efi kien onorat immens, kien ħassu proud ħafna, kien qala ħafna komplimenti dakinhar.